Tidher imminenti r-riżenja ta' Chris Cardona mill-kariga ta' deputat mexxej tal-Partit Laburista għalkemm huwa evidenti li Robert Abela ma jistax jieħu din id-deċiżjoni minn Jgħidu. L-erba' filgħodu fi tweġibiet lill-midja dwar se jagħmel l-eks Ministru tal-Ekonomija li sal-lum huwa second in command fil-Partit Laburista, il-Prim Ministru qal li Chris Cardona bid-deċiżjonijiet li mistenni li jieħu mhux se jagħmel ħsara lill-Partit Laburista. Fit-tweġiba tiegħu Abela qal speċifikament li ultaqa' ma' Cardona biex jiddiskuti propju din il-kwistjoni ta' recordings li nstemaw waqt il-kumpilazzjoni ta' Jorgen Fenek. Minkejja din il-laqa u baqa' maħa ebda azzjoni fil-konfront ta' Cardona. Ma' Chris Cardona iva nikkonferma li ltqajt, diskutejna naturalment it-tema li intom qed tagħmlu id-domandi dwarha. Robert Abela qed iħabbat wiċċu kontinwament ma' mistoqsijiet mill-midja dwar x'se jagħmel b'Cardona b'dan tal-aħħar jibqa' jiġħad l-allegazzjonijiet li qed isiru. Sa issa Robert Abela baqa' ċass quddiem dan kollu u filwaqt li l-Gvern ħa passi immedjati fil-konfront tal-eks Kummissarju Lawrence Kutajjar meta nhar it-tnejn sospendih mill-kariga ta' konsulent wara li wkoll issema fil-qorti b'rabta mal-istess każ, Cardona baqa' jżomm postu fit-tmexxija tal-Labor. Intant, il-Prim Ministru kien mistoqsi jekk wara r-ritorn f'Malta ta' Konrad Mizzi kienx tkellem mal-eks Ministru tat-Turiżmu. Konrad Mizzi wasal Malta kif jaf kulħadd. Il-bieraħ s'issa qatt ma kien hemm ebda diskussjoni bejnietna. Kien mistoqsi wkoll jekk jemminx li Mizzi kien vera ma jiflaħx da żmien kollu. Fid-diskrezzjoni tal-Ispeaker biex jekk ma jemmnux iwaħħlu l-multa jekk jemmnu allura jitqies bħala skużat. Ħaġa oħra li rrimarkaw fuq għal-ġurnalisti kienet it-timing ta' ritorn ta' Mizzi li koinċida eżatt ma' tħabbir ta' isem Angelo Gaffa bħala l-kandidat favorit li jinħata l-Kummissarju tal-Pulizija. Alla ħares huwa hekk u mhuwiex hekk. L-eks Ministru Konrad Mizzi li ismu huwa sinonimu ma' skandli u intriċċi fl-akbar kuntratti tal-Gvern Laburista fl-aħħar snin fosthom dawk tal-Power Station u tal-beħ tal-isptarijiet tal-Maltin baqa' l-bot minn pajjiżna għal ġimgħat sħaħ. U wasal lura it-tlieta.